Flaħħar sijat 132 person uħra fi um il-Covid-19 f-pajizna u fedġow 6 u design kas minn 3,000 disa test dan ifisser li kważi 97% ta' testijiet ġew negattivi u 3.1% ġew pożittivi. fil buletti mediku ta' kull nar ta' supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmin Gawċi qalet kif l-Unjoni Ewropea iffirmat sitt ftejimiet ma' kumpaniji li jipproduċu l-vaċċin kontra l-koronavirus. Aħna wkoll Malta preparati biex strateġija wkoll biex aħna ikollna kemm fejn dawn ħajinżammu sakemm inti tkun qiegħed qassamhom u kol il-mod ta' l-strategija kif ħajt asmu kif u il-database biex inti ikollok u kol ta' l-min inti tajt il-vaccins u anka la darba nafu li il-vaccines li ħajkollom bżon zewġ dożi anka biex inti terġa sejjaħ li l-persuna għattini doza. Il-Supretendent tas saħħa publika għalet kif metam qabbel ma pajizi oħra fl europa skont il-ċentru Ewropew għal prevenzjoni u l-kontroll tal-mart li CDC, pajiz nandura ta' baxa ta' mwiet ta' 7.5 għal kull 100.000 persuna. L-olara ta' fil linxstein ta' 26 għal kull 100.000 persuna il-professur Gauċi għalet kif zdit li t-testjar tannis li jaslu minn barra l-pajis. Din il-ġima saru aktar min t-mimmi t-test fl-aeroport u ħamsa biss ħarġu pozittifi innu li l-mizuri ta' prekawzjonijiet li t-tihdu l-Covid-19 għetti rizulta kol fin kazijiet ta' influenza. Il-professur Gauċi appellat biex minn il-festi ma jinġabruċġi mat gbar.